Ġimgħa oħra irġajna ġejna hawnhekk naħseb il-post issar ftuħ din ġewwa id-dar ta' Trevor Zara. Trevor, grazzi tal-ilqajtna miegħek. Grazzi lilkom, grazzi. Kemm qed għandlu interess dawn il-qwil fil-fatt. Ħafna, ħafna, ħafna. Biċċiet minnhom tqale? Għax xi ħodt minnhom m'għadhomx intużaw illum. Il-qwil kemm żmien meta kienu jafhom kulħadd kważi, għax kulħadd jużhom. Issu biex xi ħadd isodlok ħalqek, jgħidlek il-qawl. Għalhekk il-qawl issa m'hemmx jeta' sar iżjed. Għax hekk jgħidu. Dak huwa l-erf ta' missirietna mela inti ma tistax timerieħ. Illum naturalment mhux koll għadhom jintużaw. Però mbagħad hemm xi ħut illi nużaw għas ikunu nafu. Pereżempju? Pereżempju tisma' li xi ħadd miet, tgħidlek mewtu xi tallef metaw. Jiġifieri qas ikunu nafu qed ngħidu qawl kultant. Veru. Jiġifieri xi ħut minnhom tan daħlu. U fl-antik hekk kienu. Tan daħlu li ħafna drabi ngħidhom qas ikunu nafu. Imma llum qed nagħmlu programm bħal dan apposta. Għaliex, kieku gżmini uħra għasem bżon mu dal-program, għax jennis kienu kun jafu għom l-qwil. Imma l-lum għem bżon li. Biex nżom għom ħajin. Nfakru għom. U kif għedna fil-programm l-oħrajn, l-qwil tant iġbru esperienzi tal-imoddi fihom. L-inti mux biss il-qawl, l-qawl huwa sempliċiment qisu kif ngħidu bl-Ingliż il-ponta tal-iceberg. Jiġifieri taħtu l-qawl hemm ħafna erf maħżun isir studio mhux kif qed nagħmel jien bħalissa aħna qed ngħidu ftit fuq erba' kelmiet. Imma l-qwil sar studju kbir fuqhom għax tant ikollhom rabtiet ma' folklor, ma' drawwiet li għaddew. Tifhem illi jiġbed studju sħiħ miegħu. U għalhekk sabiħ li nżommu ħajjin ħalli nżommu t-tradizzjonijiet ukoll. Matul il-ġimgħat li għaddew fil-programm tkellimna ħafna suġġetti dwar il-bidja. Għaliex nippruvaw nagħtu importanza wkoll anke l-prodott lokali u tradizzjonijiet lokali. Allura llum xtaqt li niddiskutu l-qwil li għandhom xi jaqsmu mal-bidja. Naħseb hemm xi ftit mhux hemm. Hemm xi ftit u ma ninsewx li l-bidja kemm kellet importanti dar meta l-poplu kien iktar jiddependi minna. Illum aħna li kelt tagħna ħafna minnu huwa importat. Imma snin ilu kien kollox jitkabbar lokalment. Ara l-bidja kienet importanti ħafna. Għax hekk ikollok temp ħażin għall-bidwa. Allora ħlilek dik is-sena kollha. Iva, fuq il-bidja hawn erba' qwil interessanti. U ta' minn ngħidu wkoll illi dan li se nisimgħu illum kollha kważu marbutin mal-festi. Għaliex? Għaliex dari kienu jgħixu ħajjithom skont il-festi. Mhux biss għax kienu jerfgħu mix-xogħol, għax kienu kulħadd jistenna festa biex ma jaħdimx, għax biex jieħu daqsxejn vaganza. Dik għadha sal-lum, ma tkunx. Huwa sal-lum ukoll. Niftakar meta kont tal-lim jien għadi jaħsibna fil-kalendar. Kulħadd, mhux l-lim. Imma dari kienu l-bidja mod speċjali jimxu mal-festi. Skont dik il-festa ħa niżra ħa nħawwel. U allura nisimgħu ħafna festi hawnhekk. Pereżempju l-ewwel wieħed jgħidilna dak li jaqgħad sa San Mikiel jidħol fil-miżien. San Mikiel mela huwa 29 ta' Settembru. Allora dawk il-prodotti sa San Mikiel, suppost il-prodotti jaqdu fil-lesti il-frott sar jew lu ċuħ tar-raba, l-esti għal-miżien, il-miżien jifriq għal-beħ. Fil-suppost illi sa Settembru il-prodotti jkunu waslu avvanzati biż-żejjed illi jistgħu jinbigħu. Fil-fatt dan huwa l-aqwa żmien għall-prodotti agrikoli. Eżattament. Ara lekk dara marbutin ma' żmien. Jifri dari meta San Mikiel kulħadd kien jaf illum naħseb kissaqsi nis San Mikiel meta hu. Għasin stestakum, għarajti xaqqa sekont. Liktar liktar is-sajf ta' San Martin, forsi għadna nsemmu. San Mikiel naf il-Settembru, ma' mkoċna fesat id-data. Imma dari kullħat kien kun jafom id-dati, għaliex maħħom marbut ħafna passilu di għamlu fil-bidja. Kif għet kamu fuq is-sajt, l-istess anke fil-sajt ta' u f'ħafra toħrajn, marbuti mal-festi. Fest oħra, f'San Mattew, iżratew. San Mattew huwa l-wieħed 20 ta' Settembru issa, ġifieri qabel. U kien jgħidu għaz min ta' jiepa t-tewm. Issa jina minni xbidu ma nafx għat ma zrajt t-tewm bħajti ma nafx. Imma middera kien li jgħidal għaw li għajdin nekk għaktax dak iż-żmien u għaz min ta' jieb għazriħ ta' t-tewm. Inkomplu fuq il-festi. Għal Sananart, izraf kulart, issa 6 ta' Novembru Sananart. U Sananart u koll għaxseb għazriħ. Isu żmien għammil, ħafna. Għammil, naturalment ma ninsewx li ġejja xita. Aħna nafu li x-xita f'Malta l-iktar li tagħmel huwa fit-tħul tal-ħarifa. Ħafna drabi ġieli fix-xitwa proprja ġieli bil-kemm ikollna xita, għalkemm għandna qwil li jgħidu frar fawwar jimla l-bjar. Imma ħafna drabi dik jgħiduha forsi naslu fiha meta kellhom fuq ix-xhur. Jgħiduha ħafna drabi għax il-bjar ikunu ntlew diġà kemm ifuru issa l-aħħar nara. Ikun baqalhom l-aħħar tikka, imma apparti minn dak dik nitkellmuha forsi fi programmi oħrajn.
Imma ix-xita kbira ankellu mill-maltempat ikbar isiru aktar fi tmiem is-sajf tħul ix-xitwa il-ħarifa. U allura jkun żmien illi inti issa l-art aċċana wara n-nixfa tas-sajf qed tistenna x-xita ara huwa żmien tajjeb għaż-żrieħ. Ara u l-istess marbuta mal-festi biex ma jinsewx kun jorbtu ma' xi festa partikolari. Għal San Luqa fiż-żara tistaħba t-tuqa. T-tuqa x'inhi? Għat-tuqa x'inhi? Għat-tuqa hija tiġiġa li tkun għadha ma bdiġ dbit. Eh għat-tuqa. Għat-tuqa għadha żgħira, għadha ma bdiġ dbit. Fiż-żara, iż-żara huwa l-qamħ li jkun kiber diġà biżejjed li ġo fih tistaħba tiġiġa żgħira. Li tkun ikun kiber. Ara qed tifhem ġifieri. Xeħlew. Biex qed jiftakru ġifieri jekk jiena pereżempju. Zrajt u ma kibirlix daqshekk, ngħid marlura x-xogħol tiegħi, suppost li sasan luqa fiż-żara tistaħba tuqa. Jifieri jkun kiber biżejjed mola kemm tkun tiġiġa żgħira. Li mhix fellus imma għadha ma dbitx. Għadha ma dbitx. Għadha ma dbitx. Dinna nafuħ insomma, is-sajf ta' San Martin il-biedja tifraħ bih. It-temp sabiħ nafu San Martin ngħidu s-sajf ta' San Martin u l-biedja tifraħ bih. Għax ikollok diġà għandek ix-xita li tkun għamlet kif għedna aktar xal Settembru tkun ħarib. San Martin issa ġi x-xemx, ġi l-brazzi u l-bidja tieħu gos bih. Fil-fatt il-ħarifa tagħna fi żmien ta' li qed ngħidu San Martin Novembru, kważi kważi tkun rebbija. Aħna l-ħarifa tagħna, meta konna żgħar aħna tiftakar naħseb Federin tikun raw dawn l-istampi. Il-ħarifa xi tfisser qotin, il-weraq nieżel. Imma Malta mhux veru. Vero, u dawk il-kuluri oranġo li Malta ma tantx naraw. L-uniku siġar illi waqgħu l-weraq huma siġar tal-frott irqiq, il-ħawħ, l-anbaqar, dawk id-dielja tal-għeneb dawk li waqgħu l-weraq, imma mbagħad għandna ħafna siġar bħal l-arinċ, il-mandolin, il-lumi, dak is-sena kollha. Barra minn hekk il-kampanja tagħna fil-ħarifa tkun ħadra kollha tieħu r-ruħ wara n-nixfa tas-sajf. Fil il-ħarifa ta' Malta hija qisha rebbija wara n-nixfa tas-sajf. M'għandix taqsam ma' dak il-ħarif li raw konna fil-kodba meta konna tfal barranin. Le, għadek taraf l-Ewropa di. Tal-barra nixef, għax dik hija differenti minn tagħna. U allura San Martin aħna għandna s-sajf ta'. U għalhekk il-frott tagħna huwa ħelu. Iktar minn ta' postijiet oħra li għandna għandna pereżempju minn frott li jikber fl-Ewropa. Tara anke meta tmur tixtrihom. Ma qed ngħid xejn ġdid li mhux kulħadd jafu li ħafna drabi llum qed ikollna ħafna frott ta' barra. Imma dduq frotta ta' Malta tinduna kif. It-toma minħabba x-xemx appuntu. Is-sajf tiegħu nar għana tal-bidwi u tal-fqar. Għax ukoll il-brazzi ta' jannar huwa tajjeb għall-bidja u l-fqir isib xi jkoll. Għaliex jekk hemm ħafna prodotti se jorħsu. Il-fqir jieħu gost. Ma ninsewx. Fil-qwil għandna ħafna jissemm ħafna l-faqar, il-faqar. Nafu dari kien għadnija diġadin, nisma kien għawx dawn il-medzi ta' għajnuna soċjali li għanna l-lum, pensjoniet ma' kien xem, minn jimrat jew minn b'inċident ma' jistax ikompli jaħdem, jiftaqar, għax m'għandux minn jgħinu, għara il-faqar jissemma ħafna. Allora l-għek għet jedinna illi jekk ikun brazzi, jekk għamilet il-bidja qed tagħmel tajjeb f'Jannar wara li għamlet ix-xita, għara il-bidwa seħu gost għax għandu xi bih. U l-fqir jieħu gost sab jixtri birħas issa għax hemm ħafna prodotti. Isra u laqam f'qamar xieħ. Qamar xieħ tfisser meta jkun fl-aħħar kwart tiegħu. Il-qamar. Allura t-tilqim u ż-żrieħ tajjeb isir meta l-qamar ikun fl-aħħar kwart. Issa din tal-qamar hawn min illum jidħak biha. Imma hemm ħafna verità fiha. Għax il-qamar bħalma fil-baħar jagħmel it-tides. Bil-ġibda tal-qamar, hekk ukoll jeffettwa l-bidja. Preżomp darba qrajt fatt interessanti, darba kont qajt illi r-Rumani kienu jgħidulek jaqtgħu s-siġar l-injam, jaqtgħu s-siġra biex jagħmlu jieħdu l-injam minnha, meta ma jkunx qamar kwinta, meta l-qamar ma jkunx jidher. Okej. Għaliex, tagħmel sens għaliex meta jkun qamar kwinta, it-tajd bħalma tiġbed l-ilma baħar, tiġbed is-sepp, it-zokkor li jkun fl-eruq. U t-tellow ġotskuk. Jekk taqtaħħom bit-zokkor ġotskuk, se jsewwes. Mel-aħħar taqtgħu meta m'hemmx it-tajd ħa nużaw din il-kelma. Meta t-zokkor qed fl-eruq, it-żkuk taqtaħħom m'hemmx it-zokkor fihom. Jiġifieri ara kemm ikun hemm. X'sens kbir ikun hemm fihom. Esperjenzi dawn. Bħalma hawnhekk qed jgħidlek laqgħa meta jkun qamar xieħ.
għax l-esperienza u rietom, jissina f'dal kas ma nafx għalli jiex il-laqmuwek, imma l-esperienza edaturi illi meta jilaqmu u jiku l-qamarku fl-axħal kwarti u t-tilima tiħu. U z-zriħ jiku aktar. Il-qwil kif edna għednija kemm il-darba u min jif kemm il-darba ħan inkoplu il-repetwa, il-qwil huma frotta l-esperienzi. Ekku, l-esperienza tal-mek u l-ħobs tiħ il-min jiklu mux ek. Għaw li uħor dak. Meta titla l-berwija, l-annata tkun sabiħa. Mela, il-berwija hija bl-Inglis għadu asfodel, dik ix-xitla li tagħmel isu zok twil b'ħafna weraq roża fih. Mela, meta titla din jgħidlek l-annata tfisser il-bidja, l-uċuħ. Il-produzzjoni ta' dik is-sena. Tfisser tkun ġejja sena tajba. Ammila, meta tara il-berwija inti tiela tfisser li ġejja sena tajba. Ara, l-esperjenzi hux veru. Nar li mnarja, il-bajt itir fl-arja. L-imnarja mela qed ngħidu 29 ta' Ġunju sewwa, it-tir fl-arja ġifieri, il-prezz jola għax jiskarsa. Okay. Għadna kemm semmejna jekk il-prodotti kram ħafna l-irieħu gost għax jorħos, għamlek bil-maqlub. Aktarx illi dak iż-żmien it-tiġiġ jarfgħu mill-bajt meta kienx ikun hemm bajt, ara prezz jola. It-tir fl-arja, it-tir fl-arja qed jgħid għall-prezz mhux għall-bajt dak jagħmel. Nisperaw li le. Ekku. U l-aħħar qawli għandna. Nar San Mark, ix-xita nar fl-art. Wara San Mark, wara l-25 ta' April, ix-xita ma tagħmilx ġid. Huwa nar fl-art, ġifieri l-ilma issu qed jgħidilna flok ikun ilma jkun nar. Ħaj jaħraq isu l-uċuħ għaliex daqs kemm ix-xita tagħmel ġid, hekk ukoll barra minn żmiena ma tagħmilx tajjeb. U qed jgħidilna li wara l-25 ta' April, għal nar San Mark aħjar ma jkun ix-xita dak iż-żmien. Kemm huwa interessanti hux? Il-ħajja tal-poplu kellet iddur ħafna mal-bidja bħalma jedna il-prodotti kienu lokali u anki barra minn hekk mhux il-bidu bista għax ħafna drabi kull min kien ikollu biċċa ġardina żgħira ġinien ixettel fiha. Jien niftakar in-nanna tiegħi kellha ġinien naħseb mhux wisq ikbar minn din il-kamra li qegħdin fiha, imma kellha minn kollox fih. Perżempju jekk tittursi kien timerqtux nanieħ insalata, ovvjament siġer tal-larinġ u tal-lumi kulħadd kien ikollu. Ekku. L-larinġ u l-lumija dik kienet. Kemm inqerdu minnhom bil-bini issa. Bil-fors, inqered bil-bini. Sfortunatament. Allura il-bidja u t-temp u x-xita u l-brazzi li jaslu fi żminhom jew barra minn żminhom kien jeffett mhux lill-bidu biss li jaqla xi jkoll mir-raba imma anke lill-poplu. Għax kulħadd kien ikollu dik in-naqra ġinin tiegħu. Grazie ħafna Trevor, interessanti immens, nispera li intom ukoll sibtuhom interessanti, attenti għal dawn il-wiel għaliex matul il-ġimgħa se jkollna wkoll kompetizzjoni marbuta magħhom.